F'dawn il-ġranet għadna kemm ippubblikajna l-kuntratti kollha li għandhom x'jaqsmu mal-power station u l-infrastruttura tal-gas ġewwa Delimara. Din kienet wegħda li għamel dan il-Gvern u aħna wettaqnija la darba l-Kummissjoni Ewropea daret dawn il-kuntratti kollha u approvatom ukoll. Permezz ta' dawn il-kuntratti, l-operators l-Electrogas u Shanghai Electric Power għandhom l-obbligu li jipprovdu il-gas u l-power lil-Enel Malta kif stipulat fil-kuntratt u l-kuntratti jipprovdu wkoll għas-security of supply tal-pajjiż kif ukoll biżejjed flessibilità biex l-Enel Malta tkun tista' tixtri mill-orħos sorsi ta' enerġija u jkollna mix li tiddependi mill-gas, tkun tiddependi mill-interconnector kif ukoll mir-renewable energy. Il-kuntratti jaħsbu wkoll għat-tul. Jaħsbu wkoll biex la darba jkollna l-permessi biex nibnu pipeline bejn Malta u l-Italja u nkunu bnejna l-pipeline, l-Enel Malta tkun tista' toħroġ mill-kuntratt li għandha mal-Electrogas għall-provista tal-gass u l-gass jiġi permezz tal-pipeline. Dan huwa l-aqal li aħna ħdimna bih. Dan il-proġett u dawn il-kuntratti se jassiguraw li l-poplu Malti Wawċi se jibqgħu jibbenefikaw minn tariffi orħos kif għamlu f'dawn l-aħħar snin. Se jassiguraw ukoll li l-emissjonijiet jibqgħu jonqsu u t-trapp miċċumnija jonqos b'9%, il-carbon emissions jonqsu b'1,000 u 100,000 tonnellata fis-sena, il-pajjiż ikollu biżejjed security of supply u apparti minn hekk il-Marsa Power Station u Delimara One Power Station ikunu magħluqin darba lejn.